Kienet deskritta bħala pożittiva immens id-diskussjoni li żviluppat matul il-konferenza tal-Partit Nazzjonalista Mara s-Suċċess, konferenza li kienet okkażjoni fejn il-Partit Nazzjonalista sema mhux biss lill-esperti iżda fuq kollox l-esperjenzi ta' nisa ġej minn kull sfera tas-soċjetà. Il-Business Breakfast infetaħ b'intervent minn Charlene Buttigieg Farrugia, l-President tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista. Għandna kapaċità, però iva jeħtieġ l-opportunità. Il-bidla fil-kultura nemmen li qiegħda sseħħ, però pass ferm kajman. Aħna ma rridux tokens, aħna ma rridux propaganda, aħna rridu biss opportunità ugwali bħal kulħadd. Il-kap eżekuttiv tal-GRTU Abigail Mamo qalet illi meta nitkellmu fuq in-nisa illum sirna sfortunatament nitkellmu biss fuq kwoti u ċifri. Jien bħala mara nħoss li jekk jitlu l-kwoti kull mara titwaqqa redikolu. Jien bħala mara nħoss li pajjiżi għandu jkun minn ta' quddiem fejn jirrikonoxxi l-abiltajiet fuq il-kwalitajiet u mhux fuq il-ġeneru. Miriam Xiberras, iċ-Chairperson tal-Life Network Foundation, qalet illi l-mara għandha tasal fejn tasal fuq il-merti tagħha, dan filwaqt li wieħed irid jirrikonoxxi r-realtajiet fejn għad hemm nisa li jiġu penalizzati f'ċertu ċirkostanzi. Jekk is-soċjetà ma ssibx il-mod kreattiv kif dak kollu li jagħmel il-mara ngħinuha biex anki tkun tista' toħroġ iktar, dan se jibqa'. Imma ikun għajpa lina jekk nikkalkulaw biss is-suċċess tal-mara f'kemm nisa joħorġu jaħdmu. Is-soċjologu Albert Bell irrikonoxxa l-impenn tal-Partit Nazzjonalista li b'attivitajiet bħal din u bil-proposti li joħroġ qed iżomm dawn l-isfidi bħala priorità għalih. Biex nuża frażi li ħobb juża il-kap tal-oppożizzjoni bħala soċjetà li verament jimporta li qed taspira biex tkompli tkisser kull forma ta' disparità jew diskriminazzjoni, naħseb li għandna l-obbligu li nsettqu dijalogu nazzjonali dwar dawn l-issues li għadni kemm semmejt. U nsaħħu il-qafas ta' miżuri u liġijiet li jikkombattu kontra dawn is-sfreġi soċjali li tkellimna dwarhom. Tkellmet ukoll Charlene Merċieqa, persuna li tmexxi n-negozju. Hija qalet illi meta kienet esperjenzat problemi fil-ħajja tagħha dawret l-isfidi f'opportunitajiet sakemm eventwalment ħolqot il-business tagħha. Iddeċidejt li jiena rrid nieħu rridni f'idejja. Bħalma jien ħadd iridni f'idejja meta ħadd il-business u għad jiena dina daqshekk jien irrid nagħmel xi ħaġa aħjar. Jiena pratikament ħadd iridni f'idejja fil-ħajja tiegħi fl-opportunitajiet tiegħi. Interventi oħra saru mill-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa, mid-deputati Claudette Buttigieg, Maria De Guara u Kristi De Bono, kif ukoll mill-MP Nazzjonalista Roberta Mezzola.